Pajjiżna għamel trasformazzjoni ekonomika. Dan kien is-sentiment espress fost il-kelliema li parteċipaw f'diskussjoni mmexxija mill-ġurnalist veteran Reno Buġejja dwar l-indipendenza ekonomika li pajjiżna beda jgawdi minnha mill-ħelsien f'attività mtella mill-Partit Laburista fl-imtarfa. Il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana li kien akkumpanjat minn żewġ ekonomisti oħra, il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri u deputat Laburista Cressida Gallia, fakkar kif pajjiżna kien ekonomikament dipendenti minn fuq l-Ingliżi għalhekk il-ħelsien irid ifisser ukoll ħelsien ekonomiku. Madankollu dan jista' jibqa' jitgawda biss jekk jibqa' jitħaddan il-prinċipju tal-għaqal. U allura f'dak li għandu x'jaqsam il-ħelsien tagħna, l-ħelsien kif imma? Il-ħelsien milli ħadd ieħor jafas fuqna, jirwinna jdejna milli nagħmlu dak li jridna nagħmlu. Dak nistgħu nżommuh kemm il-darba nibqgħu għaqlin aħna. Il-ħelsien ekonomiku kien ukoll spunt li tkellem dwaru l-Ministru Xkembri li fost oħrajn ta' elenku ta' kif il-politika ekonomika fl-aħħar diċenji inbidlet taħt amministrazzjonijiet differenti li waslu lil pajjiżna għalfejn qiegħed illum. B'hekk stqarr kif irid jara li l-ekonomija timxi l qudiem anke permezz tal-viżjoni Malta 2050. Ir-revoluzzjoni li jrid jagħmel Gvern Laburista u ħajkun qed jagħmilha għax determinati li nagħmluha hija li s-suċċess ta' pajjiżna nibdew nkejluh kif l-individwu, kif il-familji Malti Mawċin qed javvanzaw bil-kwalità tal-ħajja tagħna. Il-membru parlamentari Cressida Gallia tkellmet dwar ir-reżiljenza ta' pajjiżna u kontrastat mod partikolari id-deċiżjonijiet ta' austerità li ttieħdu b'reazzjoni għall kriżi ekonomika tal-2008 minn amministrazzjoni nazzjonalista għal mod kif Gvern Laburista affaċċja l-isfidi tal-pandemija. Li kieku ma kienx hemm dik il-fiduċja fil-gvern, ma kienx ikun hemm bil-fiduċja fl-ekonomija Maltija, illa għaliex inti il-poplu esperjenza first hand id-deċiżjonijiet differenti ta' Gvern Laburista mid-deċiżjonijiet illi kienha Gvern Nazzjonalista fi kriżi differenti.